Il-bdiewa Maltin u Għawċin qed jiġu mħeġġa u mejjuna dejjem aktar b'inċentivi u investimenti biex ikunu jistgħu jagħmlu l-bidla lejn bidja organika. Dan isegwi l-ħidma wara li aktar kmieni din is-sena ġie mfassal l-ewwel pjantazzjoni għall-ikel organiku. B'dan il-pjan Malta stabbilit mira li tikseb sem ta' 5% ta' art agrikola bħala bidja organika sas-sena 2030 u titwettaq il-viżjoni li l-konsumaturi ikollhom għażla ta' ikel organiku ta' kwalità għolja mill-bidja u l-akwakultura lokali. Hekk kif inhu stabbilit f'waħda mill-miżuri ta' dan il-pjan permezz tal-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali, il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali bħalissa qed jilqa' l-applikazzjonijiet għall-assistenza finanzjarja lil bdiewa sabiex tkun iffaċilitata il-konverżjoni lejn bidja organika. L-Ambaxxatriċi għall-Ikel Organiku Sostenibbli Sonja Sammut uriet is-sodisfazzjon tagħha fir-rigward tal-inizjattivi li qed jitwettqu sabiex is-settur tal-ikel organiku jimxi il quddiem. L-attività tal-lum kienet intenzjonata biex inħeġġu u ninċentivaw il-dawk li jkabbru iż-żebbuġ biex jersqu lejn il-miżuri ta' għajnuna u anka ta' investiment li qed jagħmel il-Gvern biex adapitada jkollna żejt ta' żebbuġa li mhux biss huwa Malti u ta' kwalità għolja imma wkoll iċ-ċertifikat bħala organiku. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega li b'dawn il-miżuri qed jinħolqu swieq ġodda li jħallu benefiċċji għall-bdiewa u għall-konsumaturi. Wara firxa wiesa ta' konsultazzjoni nidejna il-Pjan Nazzjonali għall-Bidja Organika. Aħna identifikajna diversi setturi f'dan il-qasam u llum bdejna blaqa ma' dawk illi jkabbru iż-żebbuġ.